Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ekku ġejna qudiemek Ġesu fl-Ewkaristija. Il-qdusija tiegħek tinsab quddiemna u inti lena tiegħek li tara lilna bnedmin maħluqa xbija tiegħek niġu ftit hekk fiskiet madwar din il-qdusija, madwar dan il-miraklu li il-laboratorju ta' moħħna ma jistax jifhem dak li int għamilt għalina għażistana Ġesu. Ġejna hawnhekk. L-unika ħsieb tagħna hu biex infaħruk għax inti xraqlek ta' min ifaħrek. Ġejna quddiemek biex nirringrazzjawk. Hemm eluf u eluf ta' affarijiet li aħna rridu ngħidulek grazzi u kultant ninsew. Ġejna wkoll quddiemek mulej ta' bnedmin li aħna anki bil-problemi tagħna. Ġejna quddiem personaġġ qaddis li għandu l-għajnejn u qed jarana, għandu l-widnejn u qed jismana, għandu il-qalb li qed tħobb. Ejna nadurawk mulej, ejna nirringrazzjawk, ejna tina l-kapaċità li nfaħruk. Ekku se nsibu page 118 tina l-ħlewwa. L-ewwel se ngħidu l-kliem flimkien tina l-ħlewwa tal-ilsna tas-sema biex il-ġieħ li jixraqlek natuk, qalb ħanina li tader, li taħfer, kif ħabbejtna nixtiequ inħobbuk. Qalb imqazza ta' Ġesu li berikt li tfal ċkejknin, kebbes fina n-nar ta' mħabtek, żommna miegħek imħadnin. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Inkantawa din l-istrofa. Tina l-ħlewwa tal-ilsna tas-sema biex il-ġieħ li jixraqlek natuk, qalb ħanina li tader li taħfer, kif ħabbejtna nixtiequ nħobbuk. Qalb imqazza ta' Ġesu li berikt li tfal ċkejknin, kebbes fina jindar ta' mħabtek, żommna miegħek imħadnin. Iva żiż Ġesu nitolbuk li tina il-sien li jkun kapaċi ifaħħar, tina l-ħlewwa fih mulej biex bih nistgħu natuk il-ġieħ li jixraqlek. Għax int ta' qalb ħanina tina ftit minn dik il-ħnina li għandek int ħalli nkunu kapaċi nadru u naħfru kif tagħmel magħna int. Ejna Ġesu inħobbu lill-oħrajn kif ħabbejtna int. Iva nitolbuk qalb imqazza ta' Ġesu, berikna, kebbes fina dak in-nar ta' mħabba li kellek int. Żommna għażistana Ġesu miegħek imħadnin, għax imħadnin miegħek mulej inkunu kapaċi Iva inġorru it-toqol ta' din il-ħajja flimkien miegħek mulej fejn ma naslux aħna tasal int. Ekku hija ngħidu flimkien
it-tieni strofa biex tifdina mill-jasa l-ewlieni ta' missierek l-amara ħallejt. Int li taxxaq is-sema biġmielek ta' suritna fil-faqar inħbejt. Glorja lill-missier, lill-liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Inkantawa. Biex tifdina min jasar ewlieni ta' missierek l-amara ħallejt. Int li taxxa is-sema biġmielek ta' suritna fil-faqar inħbejt. Qalbi mqazza ta' Ġesu li berit li tfarġkejkni. Kebbes fina indar ta' mħabtek, zomna miegħek imħadni. Iva Ġesu, biex tifdina mill-jasar ta' ewlieni biex ngħidu hekk ta' Adam u Eva li aħna magħhom għax aħna bnedmin. Int ħallejt l-amara ta' missierek u ġejt fostna. Int li taxxa is-sema biġmielek. Imbagħad wara li għaddej dawk 33 sena u ħlisna minnek, int trittar x'tivvinta biex tibqa' magħna. Aħna moħħna biex inbiġru kun neħilsu minnek ta' bnedmin li aħna u int moħħok kif tagħmel biex tibqa' moħbi fostna u ta' suritna fil-faqar inħbejt. Ma nafnikx mulej. Enna narfuk issa. Enna nindunaw b'dan il-miraklu qaddis li hawn madwarna. Inti li timla d-dinja bil-ferħ tinsab qudiemna. Glorja lill-missier, lill-liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ngħiduha flimkien, l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna, meta b'daqqa tal-anza nifduk, intallimtna tan-niket ilena, intallimtna fil-hemm imberkuk. Iva mulej Ġesu, sal-aħħar qatra ta' demm xerritta lina. Kif ġa semmejna mulej, ridna neħilsu minnek. Imminti bqajt sod sal-aħħar flimkien ma' Ummok Marija, għax l-iskop tiegħek kien biss lis-salvana. U inti wkoll għallimtna, u għadek tallimtna li insibu lena iva anki fin-niket tagħna, għax irridu naċċettaw ir-rieda tiegħek. Infaħruk mulej, mhux biss meta l-affarijiet jiġuna tajbin, imma anki meta le, anki meta issadek kif ħadd lil xi ħadd mill-membri tal-familja, forsi għadha żgħira, għadu kif marret nepotija. Imminti taf x'inhu it-tajjeb għalina, aħna forsi narawha ingratitudni, ħallejt il-żewġa, ħallejt il-binta, l-omma, l-missiera, imma il-moħħ tiegħek jaħseb ħafna aqwa mill-moħħ tagħna. Inti mulej tuħodna fil-ferħ ta' saltnatek, għallimna mulej biex fil-hemm imberkuk. Glorja lill-missier, lill-liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem.
Amen. Inkantawa. L-ħatra ta' demmek tajtilna, meta bdaqa tal-anza nifdu. Intallimna tan-niket ilena, intallimtna fil-emin berkuk. Najdulu bil-qalb. Qalbi mqazza ta' Ġesu li berit li tfal ċkejkini. Bil-qalb najdulu. Kebbes fina n-nar ta' mħabte. Kebbes fina n-nar ta' mħabte. Zomna